Fetħet 168 senilu fi żmien l-Ingliżi. Fl-1856 daħlu l-ewwel studenti fiha. Rat eluf ta' tfal fil-primarja jieħdu l-edukazzjoni tagħhom fuq il-bankijiet fil-klassijiet tagħha. Rat mijiet ta' edukaturi. Tiftakar parti mill-istorja importanti ta' pajjiżna, partikolarment ta' Għawdex. Din hija l-iskola primarja tal-Vajrinġa fil-Belt Victoria. Wara dawn is-snin kollha nhar il-ħamis li għadda din il-binja llum storika serviet għall-aħħar darba bħala skola. Għall-aħħar darba wkoll rat li ċkejkinin ħerġin mill-bib prinċipali wara ġurnata tagħlim, iżda ma kinux ser jerġgħu jidħlu lura. Wanjus żar din l-iskola magħrufa bħala l-Happy School fejn f'ġurnata normali kont tisma' l-għajjat ferrieħi ta' dawn l-istudenti jilagħbu fil-bitħa jew il-kant tal-innu Malti mat-tokki ta' 8 ta' filgħodu għall-assembli u l-qampina tas surmas tafża li spiċċa l-break. Iżdissa stajna biss ninnutaw skiet taqtaw b'sikkina. Il-ħitam miżbuha b'kulur differenti mit-tfal, is-siġġiet u l-bankijiet, il-klassijiet u l-kurituri wara dawn is-snin kollha issa se jirtiraw minn xogħolhom u għall-aħħar darba ukoll selmu lit-tfal u lill-għalliema. Dan hekk kif mis-sena skolastika li jmiss posthom se tieħdu skola akbar, isbaħ u aktar moderna fil-qalba tar-Rabat. Il-bini ta' skola primarja ġdida fir-Rabat huwa proġett mill-Gvern b'investiment ta' madwar 18 miljun euro u involva wkoll it-tkabbir u l-immodernizzar tal-iskola medja fl-istess kampus. Ta' min ifakkar kif ix-xogħol ta' skavar u kostruzzjoni saru taħt is-sorveljanza ta' arkeologi tas sofridendenza tal-patrimonju kulturali għax fis-sit instabu fdalijiet arkeoloġiċi li biex jiġu preservati tajjeb inbena ċentru ta' interpretazzjoni arkeoloġika fil-binja tal-iskola. Fil-Vajrinġa ltqajna mas-surmast Lelio Spiteri li emozzjonat sibnieh fl-uffiċċju tiegħu jiġbor l-affarijiet fil-kaxxi buħud kienu ilhom hemm għal 12 sena sħaħ minn kemm ilu jservi bħala l-kap tal-iskola. Mhux l-ewwel darba li fuq il-midja soċjali ġew ippubblikati filmati tal-istudenti f'attivitajiet differenti u uniċi li jaf jorganizza l-istess surmast. Staqsejnieh kif qed iħossu. Għandna ferħ u għandna dieqa. Ferħ li saħmorru f'post aħjar, attrezzat aħjar, ikbar, fl-istess ħin dieqa għaliex dan il-post huwa mimli memorji ta' tant edukaturi u tfal illi ħadu l-edukazzjoni tagħhom propju minn dan il-post. Fl-1893 fuq din l-iskola żdiet ukoll sular sabiex iservi ta' librerija pubblika. Din il-binja wkoll hija waħda mill-ftit li baqa' li l-Ingliżi kienu bnewha biex tintuża bħala skola u librerija u li sal-lum baqgħet tintuża biex isservi l-istess irwol. Hija storika wkoll hekk kif ġo l-istess bitħa kienet issir il-wirja ferm tradizzjonali u popolari ta' Santa Marija u li llum issir fil-ġnien ta' Villa Randil. Is-surmast Maħbub qal kif din l-iskola iġġib għexieren ta' esperjenzi għal kull min tgħallem jew għallem fiha. Ħanġor ħafna esperjenzi għaliex tantexna momenti sbieħ fl-imkien hawn ġew illi dawk żgur li ser jibqgħu ġifina nemmen illi dak kollu illi li bnejna fl-imkien li għexna fl-imkien tant affarijiet illi għamilna, tant attivitajiet illi dawk orrajt għandna ritratti u għandna il-filmati però fil-moħħ u aktar fil-qalb dawk se jibqgħu fina u fit-tfal tagħna bħala memorja dejjema ta' żmien sabiħ fil-ħajja tagħna. Fl-istess uffiċċju sibna wkoll Karlotta u salib li l-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku bagħat sabiex jitpoġġew fl-iskola l-ġdida. Lelio għalinna kif it-tfal kollha li jgħoddu għal ftit inqas minn 400 ħassewha ħafna meta ħarġu għall-aħħar darba minn din l-iskola. Fil-waqt li studenti ta' 6 sena dawk anke bkew, jassoltu jibku, aħna nibku magħhom ukoll, imma anke tfal oħrajn tiskanta kif ħarġu minn dan il-bini propju b'ċertu dieqa, kulħadd speċi ħares lejn il-bini u qed tara xi waħda din anke tfal iżgħar fl-età ħassew illi kienet propju l-aħħar darba tagħhom u ta' tfal oħrajn f'dan il-bini, f'din l-iskola. Sa dan it-tant rajna li s-surmast jala il-bibien ta' din l-iskola għall-aħħar darba
fejn fl-istess ħin ingħalaq kapitlu biex jibda ieħor ġdid bl-istudenti fil-waqt li se jibqgħu fil-Happy School se jieħdu l-edukazzjoni f'ambjent aħjar.